Ciao Paolo! Sena ħarta din is-sena fi Smart City kellu jkun hemm mal 2800 persuna impjegata. Din iċ-ċifra hija kwotata fir-rapport tal-KPMG li fuq il-Parlament ivvota biex ċinata l-art l-Smart City. Hawnhekk fejn qed isir il-proġett ta' Smart City hawn parti mill-bini li tela xogħol ta' kostruzzjoni li għadu għaddej iżda ma jidrux l-2800 impjegat li suppost fil-maġġor parti tagħhom diġà bdew jaħdmu ma' Smart City Malta. Iż-żjara li għamilna fuq il-post f'ġurnata ta' xogħol tikkonferma kif baqgħet ma twettqitx il-wiegħda dwar in-numru ta' ħaddiema li sallhom suppost diġà huma impjegati ma' Smart City. Il-parkeġġ li fih jipparkjaw l-impjegati huwa wkoll relattivament f'qir mill-karozzi. Il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru Stingat ikkonferma li żmien meta se jinħolqu l-impjiegi kellu jitbiddel minn dak imwiet qabel l-elezzjoni ġenerali. Qal li ddew minn inħoloq għaliex il-Gvern ma żammx mal-obbligi tiegħu li jneħħi l-impjant tad-drenaġġ ħdejn il-proġett. U konsegwentament issa il-kumpanija minn Dubai mhijiex marbuta b'obbligu li toħloq l-impjiegi. Issa m'hemm ebda obbligu ta' għas impjieg wieħed. Fl-istess programm, Austin Gutt kien qal li Smart City ma swina xejn. Staw nitilfu jekk dal-proġett ma jirnexxix. Assolutament xejn, il-Gvern ma ħareġ solt. Il-ġurnal kulħadd iżda konferma li l-Gvern ħareġ 15 miljun euro bħala valur tal-fabriki li kien hemm mutwaqgħu tul mill-kera li ntilfet u spejjeż ta' riallokazzjoni biex tal-art għal proġett ta' Smart City.